Nilqakom għal 16 il-programm f'dina il-mixja ta' 49 jum sakemm naslu għal festa ta' Pentekoste kif aħna kmandati nagħmlu fil-ktieb tal-Levitiku ważalna fis-16 jum, jiġifieri qegħdin fit-tieni jum tat-tielet ġimgħa minn 7 ġimgħat. Apparti hekk illum ukoll huwa l-ewwel tax-xahar skont il-tiġdid tal-qamar, il-kalendarju ta' Alla, dak il-kalendarju li tagħna meta ħareġ il-poplu mill-Eġittu u qallhom għalikom dan jkun l-ewwel xahar fl-14 tax-xahar tagħmlu il-festa tal-Għid il-Kbir, fil-fatt għaddejniha il-festa tal-Għid il-Kbir 15 ilu f'nofs ix-xahar u illum għalkemm huwa 29 ta' April fuq il-kalendarju Gregorjan, imma huwa l-ewwel tax-xahar għax ġeddet il-qamar huwa qamar ġdid, ġeddet ix-xahar u allura wasalna fit-tieni xahar tas-sena spiritwali. Dan huwa l-kalendarju li fuqu inżommu l-festi tal-mulej. Bekk qed noddu l-omer illa li xanna dal-kalendarju spiritwali li Alla tagħna fil-Bibja mhux il-kalendarju Gregorjan. U huwa ma dan il-kalendarju li rridu nimxu biex inkunu nafu meta ġejjin is-seba' festi li Alla għalinna biex niċċelebraw. Fil-fatt illum qegħdin fl-ewwel ġurnata tax-xahar ta' Jar u fil-fatt il-bieraħ anke aħna ta' Malta mis-Senika filgħaxija għamilna service ta' talb infaħru il-mulej, indoqqu x-xafar, nisimgħu l-ħoss tax-xafar kif aħna kmandati nagħmlu kull bidu tax-xahar indoqqu x-xafar u nemmnu bil-fidi tagħna nemmnu xi ħaġa madwarna tkun qiegħda tiġri. Għaliex Alla hekk għalinna isimgħu il-ħoss tax-xofar u l-ħoss tax-xofar li jirrappreżenta il-ħoss il-vuċi ta' Alla, allura hija il-kelma t'Alla, il-kelma t'Alla tkun qed taħdem fina. Ejja ħalli ngħaddu għal ħsieb tal-ġurnata tal-lum. Tafu li qed nagħmlu ħsieb kuljum għal dawn id-49 ġurnata u illum il-ħsieb li nixtieq nisleġ irrid nieħdu mill-ktieb tas-Salmi Salm 37 u ħanaqra versi 23 u 24. Il-mulej isaħħaħ il-mixi tal-bniedem. Iwettqu u jitaxxaq bit-traqatu. Jekk jaqa' ma jmurx għal tulu fl-art għax il-mulej iżommlu ilu. Din hija il-parodija tal-ħajja ħansejħula hekk tifhem? Qed naraw l-Alla f'dana il-sand naraw li Alla qed jidderiġi lill-bniedem imma huwa l-bniedem li jrid jagħmel il-pass. Dalla diġà tħaddidna xi ħaġa simili fuqu. Meta għadna li Alla jħoll il-ktajjen Alla jiftaħ il-bibien taċ-ċeler imma huwa aħna li rridu nqumu u noħorġu minn dik iċ-ċella. Jekk ħaneqgħu bil-qedem ma nagħmlu xejn, xorta ħaneqgħu priġunieri għalkemm aħna liberi. U l-istess ħaġa hawnhekk qed naraw li Alla qiegħed jidderiġina, aħna nafu li anke skont il-profeta Ġeremija fil-ġuf, għalkemm aħna nkunu għadna fil-ġuf Alla għandu l-pjan tiegħu għalina. Alla wittilna t-triq, Alla jaf fejn irridu mmorru, Alla jaf x'irridu nsiru għalih, Alla jaf x'irridu nagħmlu għas-salkna tiegħu u hu jidderiġina biex nagħmlu dak il-pjan f'ħajjitna. Imma mbagħad huwa aħna li rridu nieħdu dik id-deċiżjoni biex nagħmlu l-pass. U hawnhekk fejn irridu nqogħdu attenti li jekk ħanagħmlu l-pass, ħanagħmlu l-pass li Alla irridna nagħmlu. Aħna gwidati imma aħna rridu nieħdu d-deċiżjoni li niċċaqalqu. Alla għandu pjan għal kulħadd. Huwa inti li titqum u tagħmel il-pass tiegħek skont dak li Alla għandu għalik. Nafu li bħalma semmejt diġà kif il-programm ieħor naħseb tal-bieraħ l-Apostlu Pawlu jgħidilna li kollha nibna quddiem Alla kollha naqgħu kollha nisbaljaw u kollha nagħmlu dak il-pass differenti kultant illi Alla jridna nagħmlu. Kultant il-mulej jgħid nisma' għaddu minn hawn u aħna nqulu ħanaddu minn naħa l-oħra għax iqsar it-triq. Jew għax inkelli iktar lixxa.
tajjeb il-fattur li mitriq imħarbta ma jiddux karozza u mitriq il-lixċa teġkem jiddu karozza u taqla x'daqqa ta' karozza. Imma il-mixja tagħna jekk Alla jiddereġija, Alla se jwassalna fejn jridna naslu. It-tmiem huwa dejjem hemmhekk, ir-riżultat huwa miktub. Akkost x'taħseb inti u x'tagħmel inti, u għalhekk dejjem ngħidu ejja ħanoqogħdu attenti li meta Alla ikellimna nisimgħuh. Ejja ħanoqogħdu attenti li nikbru fil-kelma tiegħu, ejja ħanoqogħdu attenti li nimmaturaw, ejja ħanoqogħdu attenti li nisimgħu dak li qed jgħidilna. Għax kultant jekk m'intix ħadd tisma' bis-sewwa, se jkollok tisma' bid-newwa. Mhux għax Alla jrid jagħmellek il-ħażin, imma x'Alla jippermetti li inti tgħaddi minn xi ħaġa sabiex bħalma għedna diġà titfa' l-attenzjoni tiegħek kollha fuq. U meta inti titfa' l-attenzjoni tiegħek kollha fuq Alla, Alla ħajkelmek inti ħatgħaddi minn dik it-triq li Alla jridek tgħaddi. Jekk li għandek il-konsekwenzi. It-tmiem nafuh, it-tmiem huwa miktub. Issa, kif għedna naslux bil-kelma tajba, jew le dik hija deċiżjoni tagħna. Aktar ma nimxu fit-triq ta' Alla, suppost dejjem għandna nixtiequ aktar li nimxu fiha, għaliex għax it-triq ta' Alla hija triq sabiħa. Hija sabiħa l-fatt li Alla ovvja li ħajkun miexi magħna. Jiġri x'jiġri hemm Alla magħna u għaldaqstant nixtiequ li nimxu fiha. Jiena nippreferi nimxi fit-triq li hemm Alla miegħi fiha, fiha x'fiha, imma hemm Alla miegħi. Aħjar milli ngħaddi minn triq fejn Alla mhux qiegħed hemm u li jiġri li kollu ġie għal wiċċi u miskin jiena. Hija ta' ferħ nimxu fit-triq li Alla wittalina biex nimxu fiha. U għalhekk huwa importanti li kollha minqattaw il-ħin mal-mulej nistudjaw il-kelma, naraw Alla xi jrid minna x'inhu l-pjan tiegħu f'ħajjitna ħalli nkunu nistgħu nagħmluh. Illa li huwa ta' ferħ illi nimxu f'dik l-istess triq li Alla jridna nimxu fiha. Bħalma dejjem ngħid ma jistax ma nsemmix imma biex nimxu fit-triq tal-ardu nimxu wara l-istruzzjonijiet tiegħu, wara l-liġi tiegħu, wara dik il-kelma tal-biża li ħafna jibżu minnha wara it-Torah tiegħu. Ma ninsewx li Jaxua huwa it-Torah ħajja. Jaxua ma ġiex hawnhekk biex iwaqqal liġi u l-profeti għamililna ċara hu l-ebda jota, l-ebda full stop, l-ebda tikka ma taqa' mill-liġi qabel kien hemm sama ġdida u art ġdida. Di għalilna Jaxua. Jaxua huwa dik il-kelma. U Jaxua għalilna imxu warajja. Jekk aħna ħanimxu wara Jaxua, irridu bil-forsi imxu wara it-Tora ta' Alla l-Missier. U hija triq sabiħa. Hija triq li ħanieħdu pjaċir nimxu għaliex għax fiha hemm Alla. Alla qiegħed dejjem hemm jekk ma timxix mal-liġi m'intix miexi fit-triq ta' Alla. Jekk inti m'intix tosserva dak li Alla qed jgħidlek biex tosserva, speċjalment fil-kitba li Alla ta' lil-Mose, inti m'intix miexi fit-triq ta' Alla. Issa forsa tgħidli imma għax imbagħad wara Mose ġie Jaxua ta' Mose ma tixtot. Jaxua ma qalx hekk. Għal min ma jifhimni minn Jaxua, Ġesu ma qalx hekk. Ġesu qal kieku għammintu il-Mose kontu temnu lili għax Mose fuq kiteb, issa Mose kien ma kiteb il-kelma Ġesu. Mose kiteb it-Torah għax tgħidu Alla. Mela meta Mose kiteb it-Torah qed jikteb fuq Jaxua, allura Jaxua huwa t-Torah. Mela biex nimxu wara Jaxua irrid nimxu wara dik il-kelma tal-biża' ma terġax issemmiha Martin it-Torah. Wara dik irridu nimxu. Jekk naqgħu, nerġa' ngħid naf li jetta fi programmi oħra u ħanirrepetja, jekk naqgħu hemm Alla jerġa' jmexxina. Hemm Jaxua joħroġ idejh biex jerfa'na ħankomplu mixjih miegħu fit-triqatu. Ma jfissirx li qatt ma aħna se niltaqgħu ma' kuntrarju, ma jfissirx li jekk aħna ħanaddu mit-triq li Alla għandu għalina jfisser li qatt ma ħejġri xejn. Anzi jedna fi programm preċedenti illi Alla jittestjana. Alla jittestja l-fidi tagħna u biex jittestja l-fidi tagħna joħolqilna ċirkostanzi, ħallina nidħlu ġo sitwazzjonijiet.
ħalli jkun jaf qalbna fejni. Anke pereżempju jekk naqraw flatti ta' l-Apostli, meta qed jitkellem fuq l-Apostlu Pawlu li kien qed jevanġelizza, l-Atti tal-Apostli kapitlu 14 vers 21 jgħid hekk ara. Huma jxandru l-Evanġelu f'dik il-belt u għamlu ħafna dixxipli. Fit-triqithom lura għaddew minn Listra, Ikonju, Antokja, jagħmlu l-qalb lid-dixxipli semgħuha di, lid-dixxipli u jħeġġuhom biex jibqgħu fil-vidi għaliex. Kif kienu jgħidulhom jeħtieġilna imbagħdu ħafna biex nidħlu fis-salbna tal-Alla. U dan jfisser li jekk inti ħatimxi wara Alla ma jfissirx li m'intix ħassib xi ġebla li taqa' fiha, m'intix ħassib xi ħofra li ttajjer subajk magħha, imma iva dal-affarijiet qegħdin hemm u Alla jużhom biex jiċċekkja qalbna fi qiegħda, jittestja qalbna fi qiegħda. U hawnhekk fejn rridu nafdaw f'dak li Alla għandu għalina. Ma jfissirx għax ġranna xi ħaġa dina mhijiex triq li Alla jrid ngħaddi minnha, mela Alla jridni intajjer subajja ma' ħofra, mela Alla jridni naqa' f'dik in-nasba fit-triq. Le, imma Alla qed jħalli dik iċ-ċirkostanza biex jara inti l-fidi tiegħek fejni. Bil-fidi sħiħa fih. Naqgħu mixin il-qudiem, inqumu minn dik in-nasba li waqajna fiha. Jaddilna subajnek tajjer neħma xi bankina fit-triq. Qed nitkellmu fuq mixja għalhekk qed inġib dal-eżempji. Jiġrilek x'jiġrilek, ejħan qumu u nkomplu mixjin il-qudiem. Meta neqgħu mixjin il-qudiem bil-fidi falla, anke meta naqgħu inqumu u neqgħu mixjin mingħajr ma nitilfu r-ritmu. U hawnhekk fejn noqogħdu attenti li meta persuna taqa' fid-dnub, mhux għax waqgħet fid-dnub issa, nieqaf nitlob, nieqaf nersaq lejn Alla, nieqaf nfittex wiċċ-Alla illa għaliex għax iktar ma tagħmel hekk, iktar ħateqpa' wieqaf fi-triq u m'intix ħatimxi. Ejja ħalli nqumu u neqgħu mixjin bl-istess ritmu li konna mixjin. Għalhekk hemm ħafna skritturi li jiġu niġġu moħħi li Pawlu jgħidilna kuljum irridu nġebdu moħħna. Ejja ħaninqatgħu minn dak li kien il-bieraħ. Il-bieraħ għamilna l-iżbalji li għamilna. Illum hija ġurnata ġdida. Ejja ħanerġgħu nfittxu wiċċ-Alla minn filgħodu u nibdew mixjin l-istess triq li konna mixjin fiha l-bieraħ sakemm waqajna. Issa nqumu nibqgħu għaddejjin bl-istess ritmu. Ħallix ilmu nwafqek. Għaliex nemnu li nistgħu nqumu minn din it-triq. Għaliex nemnu li nistgħu nqumu u nimxu bl-istess ritmu, illa għaliex kif għadna qrajna anzi fl-istess salm fejn jgħid vers 24 jgħid jekk jaqa' ma jmurx għal tulu fl-art għax il-mulej iżomlu ilu. Mela qed naraw illi l-mulej fil-ħniena divina tiegħu jaċċettana nerġgħu nqumu nitolbu maħfra jerġa' jżomm minna jdejna biex jerġa' ikompli imexxina. Kultant il-mulej ikun bħalik l-sħaba mixja qudiemna, jmur jippreparanna triq minn fejn ħanqallu, jmur inestijinna u jwittijinna. Bħalik l-sħaba li kienu fid-deżert tmexxihom il-qudiem. Jimxu warajha. Fejn kien imur il-mulej kien imorru huma. Fejn kien jorjhom il-mulej jridu jmorru kienu jmorru huma. Kultant il-mulej ikun ma' ġembna. Bħalma kien ikun ma' dan fil-ġnien, il-kelma tgħidilna li Alla kien jinżel iż-żiffa tal-ofsira u kien jimxi u jitkellem ma' dan. Kultant ikun ma' ġembna. Kultant ikun warajna. Ikun warajna sabiex anke jiddixxiplinana u jara li forsi hemm kultant aħna hawn min anke jitlaq jiġri f'din il-mixja. Tifhem fil-fatt hija mixja u mhux tellieqa. U allura kultant Alla jrid ikun warajna biex iżomm minna irridni hoj bil-mod ma raġlux bħal medna fil-programm preċedenti xi jumejn ilu fil-ħin talla fi żmienu mhux meta rridu aħna. Imma meta jridu ma nistgħux naġlu. Għalhekk irridu naraw li nqattaw il-ħin mal-mulej, nikbru nimmaturaw fil-kelma tiegħu ħalli nkunu nistgħu nifhmu nisimgħu leħnu u nifhmu meta jridna nimxu. Meta jridna nifhmu. Meta jridna naddu minn hawn, meta jridna naddu minn hemm. Kultant ikun qudiemna, kultant ikun ma' ġembna, kultant ikun warajna. Kultant
il-mulej ukoll jieqaf. Meta jarana sejrin x'imkien biex minna lina nesploraw xi ħaġa li mhux suppost. Meta nippruvaw ħanamlu xi ħaġa li Alla qed jgħidilna biex ma nagħmlux, il-mulej jieqaf. Ħajara x'se jiġri, ħajara fejn ħa kapaċi naslu. Il-problemi jekk illi dejjem naqgħu nislu f'dak il-post fejn Alla qed jgħidilna tersqux. La volja Alla fil-ħniena divina tiegħu dejjem qiegħed hemm biex il-mument li nduru lura lejh, il-mument li nqumu nitolbuh f'maħfra, fil-ħniena divina tiegħu jaħfrilna u jerġa' jaqbdilna jdejna u jkompli imexxina fil-mixja li konna mixjin miegħu. Għaldaqstant dan huwa l-ħsieb tal-lum ħabib tiegħi. Ejja ħalli inħallu l-mulej isaħħaħ il-mixja tagħna. Ejja ħannibru, ejja ħanimmaturaw, ejja ħanissaħħu. Nissaħħu fil-mod fejn nimxu, kif nimxu. Nissaħħu fil-fidi, x'nemnu. U ma nemnux. Messaġġ sabiħ u interessanti f'daw għalkemm huma żewġ tifrus għaliex nafu li Alla stess qed jgħidilna ikun qiegħed hemm iżommna biex ma jħallinix naqgħu għal tulna. Nitfixklu f'saqajna, naqaf xi ħofriwa ma jħallinix nitkaxkru dik it-kaxkira li ma tistax tqum minnha. Dejjem qiegħed hemm jistennina biex inqumu, nindmu u nduru lejh. U hu għax huwa missier twajjeb, u għax huwa biss huwa tajjeb, jaħfrilna u bħal dak il-missier li laqa l-libnu ġej lura, dak li ħafna jsibuh bħala liben inħali, l-istess bħal dak il-missier li laqa l-libnu Alla joħroġ jiġri b'dejh miftuħa biex nerġgħu lura lejh. Ejja ħanaddu għat-talba qasira li dejjem nagħmlu. Missier Qaddis, Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers, nirringrazzjak mulej li poġġejtni fit-triq tajba Missier Qaddis u li tfajt li f'qalbi xewqa li nimxi fi triqatek mulej. M'hemmx triq oħra li jiena nixtieq inkun fiha. Hija triq tiegħek li jiena rrid nimxi għaldaqstant nitolbok mulej sabiex tkun miegħi preżenti, iżżomm li jdejja u mexxini inti. Grazzi mulej li tiżżommni milli naqgħu la qatt ma tħallini nitbiegħed minnek missier. Nirringrazzjak mulej li nista' nerġa' nqum niġi quddiemek nitolbok maħfra Missier Qaddis u inti għax inti Alla twajjeb, għax inti Alla ħanin, għax inti missier li tħobb il-wliedek taħfrilna u terġa' żommilna jdejna u nimxu miegħek. Mulej nirringrazzjak u urini mulej ħalli nħares lejk meta naqa' fil-mixja tiegħi missier. Iwa mulej kull meta naqa' għamel li nħares il fuq lejk. Illa li fik biss hija t-tama tiegħi, fik biss hija l-fidi tiegħi mulej. Inti. Inti tant inti twajjeb li ttina ċans nisbaljaw mulej. Imma inti fil-ħniena tiegħek mulej fil-grazzja qaddisa tiegħek tagħmel u taħfar lil dawk li jaqgħu u lest li terġa' tilqahom lura mulej. Inti dejjem lest biex il-poplu tiegħek toħorġu mill-inkwit li jidħol fiha mulej. U għalhekk nirringrazzjawk missier, nirringrazzjawk mulej u għallimni missier ħalli nimxi, nitgħallem nimxi fis-sikur fit-triqatek. Għallimni sabiex nara fil-kobor tiegħek mulej nkun kapaċi ndur lura lejk malajr kull meta nitbiegħed minnek. Fisem ibnek Jexua il-Messija, s-Sit u s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet inwaslulek din it-talba quddiem it-tron qaddis tiegħek fis-sema, għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fil-programm ta' għada ħbib tiegħi fisem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.